Warajja qegħdin taraw il-Bataclan Theatre, il-post fejn seħħet l-akbar traġedja ta' nhar il-ġimgħa fejn inqatlu 80 żagħżugħ u żagħżugħa. Dal-post kien mimli b'żgħażagħ li ġew jaraw dan il-kunċert u fuq l-internet qed jiġri dak il-video ta' waqt li għaddejn waqt il-kunċert xi ħadd qed jiġbed il-video tal-kunċert imbagħad f'daqqa waħda jinstemaw dawk it-tiri hekk ġo s-sala. U l-lead singer jidher jinħasad u l-kitarrista ma' ġenbu jitlaq jiġri ġol kwinti. Dak kien il-mument tal-biża' li beda dak l-attak terroristiku. Minn hemm it-terroristi żammew liż-żgħażagħ ostaġġi, xi żgħażagħ irnexxilhom jaħarbu min-naħa ta' wara. Jidher li din hija triq tan-naħa ta' wara tat-teatru minn fejn ħafna żgħażagħ ippruvaw jaħarbu, però għaw il-pulizija li mhux qed iħalli lil ħadd jgħaddi. Minn din it-triq minn ġo waħda minn dawk it-twieqiet hemm fuq kien hemm xi ħadd illi ffilmja x-xena kollha, illi fil-video jidher li sparar jinstemaw it-tfal, iż-żgħażagħ ħirġin jiġru. Xi ħut minnhom anke saħansitra iddendlu ma' twieqi tant kemm xtaqgħu jaħarbu mit-terroristi. Kienu lesti jirriskjaw ħajjithom li jaqgħu xi żewġ sulari basta jaħarbu mit-terroristi. Il-terroristi żammu żgħażagħ ostaġġi u bdew jisparawlhom joqtluhom. Avolja nieżla ħafna xita u qed nixxarbu bħalissa il-bankina ta' quddiem il-Bataclan Theatre għandha rriħa qawwija ta' fjuri għaliex in-nies avolja xita mhux qed jieqfu jiġu jitfgħu il-fjuri u iwaħħlu ritratti ta' żgħażagħ li tilfu ħajjithom bħal pereżempju dan iż-żagħżugħ li qed nara li jismu Gilbert pereżempju. Propju faċċata tal-Bataclan Theatre fejn it-terroristi ddaħlu u bdew jisparaw bl-addoċ fuq iż-żgħażagħ. Aħna tkellimna ma' xi wħud minn dan in-nies u qalulna illi l-biża' ta' dan l-attak terroristiku kien akbar mill-attak terroristiku ta' Charlie Hebdo għaliex dakinhar qalulna konna nafu l min qegħdin jittargetjaw. Issa d-darba ma nafux, d-darba ma marrux fiċ-ċentru ta' Pariġi ġew hawnhekk fin-naħa ta' barra u ttargetjaw iż-żgħażagħ li kienu qegħdin jieħdu gost b'mod innoċenti.